Tnediet skema li setajn b'mod dirett lil kumpaniji u negozji Maltin li ma setawx ikomplu joperaw minħabba l-isfidi tal-pandemija. Permezz ta' din l-iskema bl-isem ta' Restart, negozji li kellhom jalqu minħabba l-pandemija jistgħu jibbenefikaw minn għotja sa' 5,000 euro għal servizzi ta' konsulenza. Dawn jgħinu lil-negozji jfasslu pjan biex jerġgħu jqumu fuq saqajhom. Dan il-pjan imbagħad mhux se jitħalla fuq il-karta, hekk kif l-iskema se tkopri wkoll għotja sa' 5,000 euro oħra li setajn lin-negozji jimplementaw il-pjan li jkun tfassal fl-ewwel fażi tal-iskema. Skema oħra li nataw id-dettalji tagħha fl-istess konferenza tal-aħbarijiet hija dik bl-isem ta' Change to Grow. Din ukoll se tkopri sa' 5,000 euro f'konsulenza biex in-negozji jingħataw pjantazzjoni għal tibdil u tiġdid tal-kumpanija. L-iskema tkopri wkoll 5,000 euro biex il-kumpanija tkun tista' timplementa il-pjantazzjoni tagħha. Il-kumpaniji eliġibbli għal din l-iskema huma dawk li għandhom impjegat wieħed jew aktar. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Gert Farrugia spjega kif il-kumpaniji qed jirċievu l-informazzjoni kollha dwar dawn l-iskemi b'email. Dawn flimkien qegħdin naraw illi mhux biss huma injection ta' likwidità fi skemi li diġà offrejna bħala Malta Enterprise, imma issa qed ngħidu lin-negozju sabiex jaħseb iktar fid-dettall kif jista' il-negozju tiegħu jagħmlu iktar ambjentalment sostenibbli, jagħmlu iktar diġitali. Il-Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli spjegat kif dawn l-iskemi qed isiru wara li l-Gvern sema l-bżonnijiet tal-imprendituri Maltin. Aħna nemmnu fis-sens imprenditorjali tal-Maltin u l-Awċin. Il-pandemija kienet xi ħaġa li ħadd ma stenna, imma ma nixtiequx li l-pandemija tkun il-kaġun li innaqru jew intelfu minn dan is-sens imprenditorjali li għandhom il-businesses f'pajjiżna. Għalhekk li għandna żewġ skemi differenti, skema biex dawk il-businesses li baqgħu għaddejjin fi żmien il-pandemija ma se jħossu li għandhom bżonn imbuttatura l qudiem biex jikbru jiddiversifikaw. U skema għal dawk il-businesses li għalaw daqqa negattiva u li għandhom bżonn l-għajnuna tagħna biex jerġgħu jibdew mill-ġdid.